Il-ħadd fil-għaxija l-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil qal li jum l-Indipendenza għandha tkun il-festa nazzjonali ta' pajjiżna. Busuttil qal li wieħed għandu jieħu spunt mill-għaqda li deret fost il-poplu Malti fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Indipendenza u jimxi f'din id-direzzjoni. Skontu, il-proposta tiegħu tkompli tgħaqqad lill-poplu. Iżda l-gvern irreaġixxa u qal li huwa ta' dispjaċir li l-Kap tal-Oppożizzjoni jidher li ma femx l-ispirtu nazzjonali li daħħal dan il-gvern. Fis-stqarrija tal-gvern intqal li fis-sena li Malta qed tiċċelebra l-35 sena ta' ħelsien, l-40 sena ta' Repubblika u l-50 sena mill-Indipendenza, il-Kap tal-Oppożizzjoni għażel li jifred kisba fuq l-oħrajn. Kompla jingħad kif wara biss 24 siegħa minn meta ż-żewġ mexxejja jagħmlu diskorsi quddiem Malta kollha dwar l-għaqda, il-Kap tal-Oppożizzjoni mar quddiem il-partitarji tiegħu u reġa' beda diskorsi li jiżżiraw il-firda. L-istqarrija temmet tard li d-diskussjonijiet dwar festa nazzjonali waħda li vera jridu jwasslu għal għaqda nazzjonali għandhom isiru fil-qafas ta' konvenzjoni kostituzzjonali kif imwiegħed mill-Prim Ministru u mhux quddiem il-partitarji waqt attività partiġjana.